Mela, għanna xi messaġġi wkoll għal panel. Mark, għanna eżempju resident faż-żabbar li dan joqgħod f'żona partikolari għalna tant qed jinbnew appartamenti li qed ikun hemm problema ta' parkeċċ. Jista' l-kunsill ta' żabbar jagħmel xi ħaġa dwar dan? Ja, problema naffaċċaw ta' sikwiet ħaż-żabbar, naħseb anke lokalitet oħra madwar Malta b'għodex, però ja nista' nitkellem fuq ħaż-żabbar, lokalità tiegħi, jiġifieri areas kollha bi flats filli area li kienet toħodlok pereżempju 10 familji f'daqqa waħda għandek 20, 25 familja. Ovvjament il-mara u raġel tnej jaħmu, tnej biex karozzi, jekk nixxu garax, nixxu garax ta' karozza waħda, x'aktarx il-garax forsi mhux kulħadd jużah ukoll, ġieli sibni sejdulek, ma dak għaddu garax, jipparkja barra, ma x'i se tagħmilu li ħallas il-liċenza ma se tagħmilu xejn, se jipparkja barra. Ġifieri bħala kunsilli x'istgħu nagħmlu? Noħolqu l-ispazju. Taħseb però Mark li qed tiżdied ħafna il-problema tal-parkeġġ minħabba li tiżdied ħafna l-bini? Il-bini ovvjament. Apparti ġifieri. Il-trasport pubbliku il-problema tal-parkeġġ. Apparti naħseb li jiżdied il-bini bħala erja, anki jiġifieri jekk qabel kien ikollok erja waħda li hija mibnija u erja oħra li hi, forsi dak li jkun ftaf fejn li liqi, u forsi anke dik l-erja tal-liqi mbniet forsi lum il-ġurnata. Jekk qed tieħu erja partikolari, qabel kien ikollok pereżempju 10 familji. Lum għandek 25. Għax kien hemm dar twaqgħatu minn il-blokka flets. Ġew jgħixulek 3 familji flok familja waħda. Ovvjament ma diġà għandek jekk qabel kellek karozza waħda diġà għandek li taħseb warek għandek il-mara ura ġet nejbu l-karozza. Ovvjament għandek 6 karozzi hemmhekk. It-triq baqgħet li kienet. Ġifieri filli għandek nies pereżempju li joqgħdu hemmhekk 25 sena li jafu triq 25 sena ilu kemm kienu jsibu parking faċilment, il-ġurnat tirawlek id-differenza qiegħda kemm ma ġara f'daqqa waħda fit-triq, ovvjament daw il-blokk kwadra tal-flets nimnew. Il-problema tal-kunsilli hija x'jistgħu jagħmlu. Ma tantx biex jistgħu jagħmlu, ovvjament. Il-mepa, Rodrik hawnhekk jista' jikkonferma, il-mepa ilha tieħu tant flus għal parking fi proġetti privati illi daw suppost intużaw biex kull lokalità hemm parking. Jiġifieri din il-ħsara li saret illi użatom biex trat l-uffiċini tagħha minn fuq. Użatom biex xtrat jew l-uffiċini tagħha jew biex topera bihom. Inti meta kellek dal-iżvilupp kollu, dal-proġetti kollha over the last 20-25 years, u tħallsu dak il-flus kollha għal-parkeġġi, il-flus allokati għal-parkeġġi ma marrux għal-parkeġġi. Allora spiċċajna flok li tajjeb issa li m'hemmx parkeġġi. Il-problema Sandro ta' x'inhu. Dik hija ironija li jien fil-fema tagħna l-mod kif ippjanajna matul is-snin huwa vera llum żdiedu l-karozzi ħadd ma jista' jinnega, naħseb hija problema kbira. Però li ma qasniex ukoll it-toroq kif qal Mark, it-toroq baqgħu li huma. Il-differenza li għandna l-kultura li tkollok il-garax minn fors. U allura kull binja li għandha garax ta' kwa ċess li qed joħodlok il-parking minn fuq triq. U allura l-parkett spiċċa minn fuq it-triq. Jiena pereżempju nistiedek pur triq il-Majland il-Ħamrun fejn għandna l-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ara jirnexxilek x'issib parking għax kullum kien għandha garax. Issa fejn għandek garax inti ma tistax tipparkja quddiemu, allura ħassib triq mimlija litteralment kollha sinjali sofor u ma tistax tipparkja fi triq. Għalhekk barra minn Malta normalment aħna ndaħlu l-kunċett anke Malta provajna ninfurzawha xi drabi. Li inti kollok aċċess komuni wieħed u taħt l-art jinbena garaxxijiet biex inti ma jkollokx ħafna garaxxijiet allura il-komplement ta' triq ikollok ukoll on street parking, mhix faċli. Problema l għandna Malta li ħafna drabi n-nies ma jiftehmux meta jiġu biex jiżviluppaw u ikollok l-individu peress li hemm spezzettar tal-artijiet diffiċli biex tagħmel comprehensive development li tipprova tiftiegħ ma tagħmel ġembek u tagħmlu aċċess komuni. Jista' jkun hemm bżonn forsi ninkoraġġixxu aktar il-basement garaxes? Il-basement garaxes naħseb inkoraġġejnihom ħafna li matul naħseb dal-aħħar 17-il sena mlejna Malta kullum kien tħaffir u l-Malta intella kollu skar tal-ġebla hija realtà. U spiċċajna bla bjar. Il-problema naħseb mhux li ħafna garaxxijiet ma jinbiegħux. Pereżempju l-Housing Authority għandha problema kbira li qed ikollha numru ta' garaxxijiet li dawn it-tip ta' familji li jixtru dawk it-tip ta' proprjetajiet m'għandhomx inkam qawwi li jista' jixtru l-garaxx ukoll u tispiċċa ma tkunx tista' tbiegħhom li.
din realtà. Però naħseb wieħed irid jistudja l-kunċett ta' kif nippjanaw sija fil-livell ta' social housing u sija anke fir-residenzjal fejn ngħixu aħna. Però punt ieħor li xtaqt insemmi l-ewwel għamiltu punt li jisma' tajjeb ħafna l-awtorità tikkriminati privat. Huwa tajjeb, però jien nerġa' ngħid li tkun hemm miks ta' tnejn. Għalli ma raġuni l-awtorità forsi tibni programmi minna ħadaħħa, għaliex dak il-programm li tibni jiej, l-ewwel ngħid dak qed iżid lassi lill-awtorità. U meta tikkriminati privat dan hija spiża kurrenti li dejjem qed tikber. U allura m'għandha xejn taħt rasa biex jitikri lin-nies f'każ ta' bżonn urġenti. Hemmhekk ma naqbilx. U le ma ippermettili Sandro x'ina involut fil-housing u naf is-sitwazzjoni kif inhi. Meta l-iskema kien hija ttargetjata mhux għal dawk li daw xi darba daw tip ta' familji, l-iskema kien hija ttargetjata dawk in-nies li jistgħu jikru xi darba, allura jiena taw sussidju mill-gvern. Però mbagħad għandek nies li daw qasbiss jaffordjaw kera. Għaliex daw iridu sempliċiment flett tal-gvern għaliex m'għandhomx biex jgħixu kellha jkollhom sitwazzjoni literalment li ma tagħmilhomx. U f'dak il-każ l-awtorità bil-forsi se tkollha stokk adekwat. Jiena ma naqbilx ma dak li tgħid Rodrik. Sakemm għandna din kwantità kbira ta' vojta. Kieku l-istokk ta' proprjetà vojta jonqos, iva. Dak kif jagħmel sens. Ma' realtà Karmen, ħanilek meta darba. Iva mħanilek. Tefax li tgħidha fuq il-karta. Taf kemm sewa l-kont, taf kemm sewa l-kont meta Dolores Kristina jiena ngħix qalet fil-Parlament. Prova tixtri minn il-privat, taf kemm kaħajt għal-kont il-pajjiż. Nitkellmu fuq finanzi. Aħna fuq nix ma tixtellmu. Iwa, tnajdu biex tixtri l-vojta. Iwa, il-keri, taf kemm ħad iswa skema keri wkoll. Ej, ħad iswa, ma bata bdu konti tu kol. Ma li għatini għara ċaħ. Jina, mux għetnejt, jina mux għetnejt. Kħaxi taltri nishtibni? Jina mux għetnejt li. Uli maċi taħu. Nitkellmu għetnejt biex jissir, pero realtà hija li meta inti qed tikri għandek spiża kurrenti, qed tiżid l-spiża kurrenti. U allura. Tibni ma żidiex l-spiża? Għandek il-kapital. Il-kapital qiegħed hemmhekk u laqas sajb hawn hekk hemm kif. Xi m'għandek il-maxxijiet tagħhom. X'orta spiża. Għandek il-maxxijiet tagħhom Rodrik. Għandek il-maxxijiet tagħhom Rodrik. Jiena xorta nemmen li għandu jkun hemm miks ta' tnejn. Ma jistax ikollok awtorità li tibqa' għaliex inti l-programmi tal-housing jiffinanzjaw lilhom minn nifishom. Jagħmel sens dak li qed tinti, imma llum għandna sebgħin il-vojta. Il-housing authority l-iskem li tiffinanzja ġejjin mill-programm tal-housing, mill-programm li tibni jistess. Illum mhux wieħed itwaqqaf dawk, jekk twaqqaf dawk tiddependi fuq. Ma qabbilix tibni Rodrik, għax illum illum tibni biex tiffinanzja. Rodrik, tieni ara ċans, illum ħa nispjega għalhekk di Rodrik. Illum aw sitwazzjoni fej tantaw ċertu nies illi l-proprjetà tagħhom raħsuha jew għax għandhom il-problemi mal-banek jew ħaġa jew oħra illi bil-kost illi tiġi biex tibni art verġini tiġi kolja iktar milli tmur tixtri minn fuq is-suq. Jien kon kun il-housing inżomm l-art hemm for a rainy day u jibqa' li l-art tiegħi hemmhekk u mmur minn fuq is-suq, immur nixtri bi prezz aħjar minn fuq is-suq. U kif qed jgħid il-Pert Koko Pardo, hawnhekk naqbel miegħu, jekk għandek ħafna availability. Permetti. Nipprova nuża mill-li hawn. Sandro, meta nitkellmu fuq social housing ma jfissirx li inti kull post li hawn vojt huwa tajjeb għas social housing. Le, naqbel miegħu. Għax jinkella nispiċċaw biss ta' Mary skull Rodrik taf li kien hemm board li jevalwa kull min applika u mhux kull min applika kwalifika. Jiġifieri għax fi social housing għandek każijiet. Kien hemm postijiet li mumkin hux adegwati u dawk ma dawk. Inti ma tistax tiddampja familji sempliċiment tgħidilhom isma' rajt tajt konflett. Kullimkien għandek każijiet partikolari li jkunu jeħtieġu studju serju, speċjalment it-tip ta' familji li ħadd ipprogramma lihom. Sfortunatament is-sitwazzjoni tal-privat ma tikkejterjax għalihom. Karmel, jekk kienu bħala parti titilqu bl-idea li social housing sempliċement ikrulhom post minant il-privat, ma tistax taħdem mela. Graziella, Graziella. Trid tipprova issib miks ta' tnejn għandek każijiet li iva kif qed jgħid Sandro l-iskemma kienet tot tal-jom. Umbagħad għandek każijiet oħrajn li bil-fors l-awtorità tittikkejterja għal dawk it-tip ta' għajnuniet li hemm bżonn għax għandek il-problema fil-familji ma tkunx l-istess. Inkella nispiċċaw fislam areas f'ċertu areas li mhux tajjeb li jkollna li. Mela, Grazzjella Moro Reklam. Mela, naħseb qbilna li l-problema jeli hawn b'ħafna postijiet vakanti. Issa il-gvern li jagħmel qed jikri mill-privat. U minn qed jikri qed ħallas ħafna inqas milli kieku kera direttament mill-privat. Jiġifieri u mhux kull min applika jekk jien għandi post li ma kienx abitabli, il-bord li kien hemm qed javalwa m'għaddix kull applikazzjoni li kien hemm, ġifieri kien hemm diversi każijiet li m'għaddewx mill-bord. Alla volja kien hemm diversi każijiet li m'għaddewx, xorta hemm surplus iktar ta' dak li applikaw, ġifieri
mill-applika mħafni iktar mid-domanda li fil-fatt kien hemm, jiġifieri naħseb jekk il-gvern ħajbni iktar mill-bini li diġa hemm, ħajkun hemm problema ta' bini żejjed u kif ukoll il-privat mhux ħajkri mhux ħakol fejn jikri. Mela, Sandro. Mhux billi jikri biss imma billi jixtri il-proprjetà. U joħroġ bil-ħas. U joħroġ bil-ħas. Mela, għaw għafkom naqax sar kwanna morru għal ftit pariri pubbliċitari, għandna wkoll qabel ir-riklami għandna diska oħra ta' Raquel Galdes riklami nkomplu b'diskussjoni b'qgħu magħna. Far apart, it's Christmas Eve, it's here to please.